ħafna. How sweet. Dawk kienu il-dance project li Kristabel b-sorpriza rridu għamlu ġimma jirreħersjaw għabdu songs tijek kif taħ bżomma jitħad bjom għal jirrifiġinu għamlu din l-koreografija bjom. Prosit, immens li l-om li t-shirt taħom għanteja li kienet maħna t-tal-ħenilu u li t-shirt skola taħom. Kamin jajdu li dawk kienu l-koreografija tijaj li kelli fil-zifnit li kont kantajt dawk il-kanzunetti, koreografija ta' Kristina Bianco. Eżatt, nisalmu la minna għedawni għak, ma għafxek nistaw xnerawa, imma jisa stħadda, xejnu.